Fil-banja tar-ramla il-ħamra fil-gżira ta' Tlet Oljiet itsellet il-bandiera l-blu, kif ingħata bidu għas-sajf tas-sena 2020. Bajjiet li jtajru il-bandiera blu joffru ambjent sigur u nadif. Wara testijiet regolari li jarfu l-kwalità tal-ilma, stazzjonijiet tal-ewwel għajnuna, servizzi għal persuni b'diżabilità u tindif regolari. Apparti ir-ramla l-ħamra il-bandiera blu ingħatat lil 10 bajjiet oħra din is-sena wara li laħqu 29 kriterju. Għaldaqstant fl-aħħar tas-sajf isir eżami ta' dak kollu li sar u internazzjonalment jerġgħu jikkonfermaw jekk inti ħaqqek tieħu l-Blue Flag. Jiġifieri din hija proċess li ssir kull sena mill-ġdid. Il-Ministru Alaudex Clint Camilleri stqar li l-bandiera l-blu tippromovi s-sostenibilità u tinċentiva l-awtoritajiet biex jimmiraw għal standards għolja. Apart il-livell ta' Blue Flag nżommu l-bajjiet tagħna l-ambjent ta' madwarna nadif sabiex ikun jista' jitgawda minn dawk kollha li jżuruna. Il-Ministru għat-Turiżmu Giulia Farrugia Portelli qalet li l-bajjiet f'Malta huma integrali għal prodott turistiku u ġew rikonoxxuti internazzjonalment fost l-iżjed siguri fid-dinja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.